Dan il-program se jiġi mwassal lilkom mill-Bank of Valletta. Sir insejmilkom nilqgħakom għal edizzjoni oħra tal-programm Flusek u fil-programm tal-lum nilqgħamijaj lil Mario Farrugia fejn miegħu ser nitkellmu dwar il-problema tal-pensjonijiet u x'issa wieħed jagħmel sabiex jiffinanzja pensjoni adekwata għal meta jirtira. Mbagħad iktar tard niltaqgħu ma' Ġewena Azzopardi fi ħan nitkellmu dwar l-assikurazzjoni fuq in-negozju. Insejmilkom u nilqgħakom fil-programm. Mario, ħafna drabi nitkellmu dwar il-problema tal-pensjonijiet. Minn fejn ġej eżattament din il-problema? طيب باش نقوم نفاجئ هذه البروبليما ردو مرة قول راسا وراتين قوارة دينية في الفات داك الزمين الدنيا اسبرينسات فنومنو داك نصبوه بقى بيبي بوم في كنا مراسا تطوري تحفنا اكتر روريا من كيف كانوا اندوريا الدنيا قبل دي قلو راتوري دا جنراتيوني بيتوست كبيرة ما طول سنين دين الجنراتيوني خلي تحفنا جيت عش اوفيامنت انهو الدوماندا għal ħafna affarijiet fosthom, pereżempju, meta kont tfal ħwejjeġ ta' trabi, twajs, iktar tard għal affarijiet relatati ma' edukazzjoni, uniformijiet kodba, iktar tard housing. Però llum il-ġurnata dawn in-nies ħafna minnhom huma irtirati u qed jiġu pensjoni. Jew forsi hemm ftit qed iridu jirtiraw ma' biċċa kbira huma irtirati. Allura ovvjament din hija strain finanzjarju fuq kull stat li qed jipprovdi pensjoni. Dik hija waħda mill-problemi. It-tieni waħda hija madwar il-fatt irridu nżidu fatt li n-nies llum qed jgħixu ħafna iktar minn qabel fosthom kemm għax huma konxji mil-lifestyle li għandhom bżonn jgħixu biex jgħixu ħajja aħjar u anke ħabba l-avvanzi li għamlet il-mediċina matul is-snin din ikkontribwixxi b'mod sostanzjali wkoll. Added to that, il-familji llum huma iżgħar minn qabel. Waħda mir-raġunijiet hija r-rata tal-fertilità kif niżgat u t-tieni ħaġa hija n-nies familji qed ikollhom inqas tfal by choice. Wieħed maximum tnejn fejn qabel konna naraw familji ta' 5, 6, 7, 8 u llum din hija xi ħaġa rara ħafna. Dik hija minn fejn tiġi l-problema, minn fejn hija ġejja. Jekk inħarsu ftit trej statistika fejn illum għandna 11% tal-popolazzjoni tad-dinja li qabżet is-60 sena. Sa sena 2030 din ir-rata titla' 16% u addirittura sa l-2050 ħajkonna 22% tal-popolazzjoni tad-dinja li tkun qabżet is-60 sena, ġri iktar minn wieħed minn kull 5. Fejn illum għandna erba' min-nies jaħdmu għal kull persuna irtirata u qed jiġifi pensjoni sa 2050 daw ħajnqsu għal tnejn. Nej, minn nis fid-dinja tax-xogħol jaħdmu jikkontribwixxu biex iżommu persuna waħda bil-pensjoni. Tajb inħarsu wkoll li ftit projections, demographics kif qed jinbidlu, kif ħajinbidlu minn issa sa 2060. Waħda mill-affarijiet li qed inbidel hija mistennija tinbidel hija rata tal-fertilità fejn illum hija 1.45, din mistennija tiżdied għal 1.78. Ġifieri hemm ftit improvement f'dak ir-rat. Mill-banda oħra però life expectancy ta' nies f'dar perjodu mistennija titla bi kważi 6 snin u nofs. Jiġifieri jekk illum life expectancy ta' persuna jekk ngħaddu għal Maltija viċini 80 sena sa 2060. Ħatiżdied. Hija expected li persuna jgħix sa 86 jew ftit iktar minn 86. Gargu għadik tfisser iktar snin li persuna qed jiġifi l-pensjoni. Fattur importanti u mhux ma jistax wieħed jeskludih hija l-immigrazzjoni. Kull pajjiż għandu bżonn ċertu ammont ta' immigrazzjoni. Issa hawnhekk tajjeb niddistingu meta qed nitkellmu dwar immigrazzjoni m'aħniex qed nitkellmu dwar immigrazzjoni regolari fejn għandek nies jaħdmu b'hekk tip ta' xogħol eċetera, imma dik it-tip ta' immigrazzjoni healthy fejn ġew nies minn barra l-pajjiż qed jaħdmu qed iħallsu t-taxxa, qed iħallsu s-social security għal dak il-pajjiż b'dak mod. Dik mistennija tiżdied b'1400 persuna fis-sena sa 2060 biex allura u Malta mistenni jkun hawn popolazzjoni ta' in the region of 476,000 persons jiexu ġew pajjiż. Dik biex ħarisna daqsxejra demographics. Semmejna wkoll life expectancy. Life expectancy tvarja minn pajjiż għal ieħor. Biss f'pajjiżi żviluppati ekonomikament ftit tvarja bi pajjiż u ieħor. Pereżempju għal Malta il-life expectancy hija 79.98, ġi kważi 8 years. U dik tissara f'79 years għal irġiel u 83 years għal nisa. F'pajjiżi inqas żviluppati din il-life expectancy taf tkun baxxa ħafna.
Ġiġi tkun anka 45 years, per eżempju, jekk tħares kaj Sierra Leone, per eżempju, hija għandha triġin xi 46 years. Ir-raġuni mhux għax in-nies qed jitwiegħdu jiġi ta' 46, imma n-nies ikun qed imutu żgħar, ħabba mard, ħabba gwerra, ħabba. Ma jkunx għadek żviluppati. Dat tip ta' raġunijiet. F'Malta fit-2010 kellna 1400 persuna li qabżet id-design sena. Sa 2050 mistenni jkollna 3000 persuna li taqbeż il-mit sena. Ġew għax differenza id-demografiks kif qed jinbidlu matul is-snin. Ovvjament dawn l-affarijiet ifissru li ħajkollok 3000 persuna li jkunu qed jieħdu pensjoni għal numru twil ta' snin. Ġifieri fejn qabel konna naraw xi ħaġa fil-gazzetta għax persuna qabżet il-mit sena jew iktar. Qudiem ma tkun hija ħaġa rija. Hija xi ħaġa normali kważi qed isir. Minkejja li din hija problema reali u attwali, x'inhi l-perċessjoni tan-nies dwar il-pensjoni li ser ikollhom meta jirtiraw? Sowa, il-perċessjoni tan-nies naqsama fit-tnejn. Fosthom pereżempju li l-gvern qiegħed hemm u dejjem ħajprovdi pensjoni, li s'issa dejjem hekk kien, imma ovvjament quddiem ħadd ma jafx x'ista' jiġri, biex qed ngħid għall-gvern tal-pajjiż biss imma għall-gvernijiet tad-dinja kollha ovvjament. U tieni ħaġa li qed jaqgħu kemm qed jaqgħu ħajrċievu two thirds ta' dak ikunu qed jaqgħu qabel jirtiraw. Li in parti hija korretta, però mhix kollha hija korretta, ħa nispjega għaliex. Insemmu two thirds għax huwa kkalkulat li biex persuna tibqa' tgħix ħajja deċenti u tibqa' iżżomm l-istess standard of living ta' meta ta' qabel irtirat, huwa kkalkulat li għandek bżonn two thirds dak ikun qed taqla. Ovvjament għalkemm two thirds huwa inqas minn dak ikun qed taqla, però hija naturali li persuna l-ispejjeż tiegħu ħajkunu naqsu, pereżempju jekk persuna għandu home loan kif hija normali. Meta jaqa 61 u 65, dik il-ħomu tkun spiċċata, għor għandu bżon inqas pejjeż biex jiex. Għor għattu terġ, zaħna nakalkulaw bħala inkam bizzejed biex juħet t-sosni ruħu jibqajx jissa standard of living. Biss, il-problema hija li mux taqla kem taqla ħat għattu terġ, għax il-pensjoni ta' gvern jaqa pjata. U għorek biex ma nħawax in-nis, ħan nirraw ndjom il-figuri, ġvi il-pensjoni ta' gvern, il-gum uġunata, jaqa pjata għal 14,000 euros. U dik tfisser li ħajħdu two thirds, maximum, dawk in-nies li sal-lum jaqraw mhux iktar minn 21,000 euros. Ġi minn jaqra 21,000 euros il-lum, it-two thirds ħajħodhom għax two thirds hija 14,000 euros. Dejjem hekk għandu kontribuzzjonijiet ta' social services imħallsin regolari, eċetera, eċetera, biex jieħu maximum. Il-problema tkun għal dawk in-nies li qaraw iktar minn 21,000 euros, ġifi persuna li l-lum qed taqra 30,000 euros, jekk two thirds huma 20,000, u għandu bżonn 20,000 biex jgħix bl-istess kondizjoni li qed jgħix illum, biss il-pensjoni ta' gvern ħad tkun kapjata għal 14. Allura dat tip ta' nies iridu jibriġġaw dik il-gap b'xi ħaġa li jkunu ħasbu huma għal rashom. Ovvjament il-problema tkun ikbar jikber dawk in-nies jaqgħu iktar. Minn hekk jiġi persuna li taqgħu 40,000, il-problema tagħha jikbar għax hemm iktar tibriġġa. Tajjeb. Jekk inħarsu lej il-figuri tal-pensjoni li jiġifu n-nies illum, the average pension tammonta pressa poko jisu 270 euros fil-ġimgħa. Dik hija l-maximum imma min għandu kontribuzzjonijiet inqas, minn qal inqas flus minn 21,000 eċetera, dawn in-nies jaqgħu inqas minn hekk u l-average tal-pensjoni hawn Malta hija in the region of 130-240 euros fil-ġimgħa, li ħafna inqas minn maximum. Meta jekk nikkomparawha mal-ammont li bniedem għandu bżonn at-tris fil-ġimgħa biex ma jiġix impoġġi friskju ta' faqar li 120, il-gap hija żgħira ħafna. Allura għalhekk aħna dejjem insostnu li mhijiex xi ħaġa li inħalluha għax xi darba mbagħad minn meta tiġi taħseb għalha llum, għax huwa diffiċli li persuna tkun qed taqra 20-30,000 euros u mill-għada tibda taqra 14,000 euro żgħira naqas biex taġġasti ħajtek hija diffiċli ħafna mbagħad. Allura x'issa wieħed jagħmel sabiex itaffim il-problema finanzjarja tal-pensjonijiet? Tajjeb, important li nibdew naħsbu għal rasna, ġi mhux biss niddependu fuq l-istat, għalkemm hemm il-pensjoni tal-istat, irridu nżommu f'rasna li taf ma tkunx biżejjed biex insostnu l-lifestyle tagħna. U tajjeb nżommu f'moħħna wkoll li dak li kien jgħod tagħlina 10-15 years ago, mhux bilfors għadu jgħod tilhom, xi qed ngħid biha. Jekk qabel in-nies li kienu qed jaħsbu biex jirtiraw kienu jġemgħu flus fil-bank għal saħħa tal-argument, u bniedem kien kapaċi ġemma pereżempju 20,000 lira Maltin dik il-ħabtew 30,000 lira Maltin, kien ipoġġihom il-bank, kien qed jaqra max ta' 5%, 5.5% u ġieli anke 6%, u dik kien tkun kważi biżejjed biex jissupplimenta l-pensjoni tiegħu. Però meta għum ir-rati tal-banek, ir-rati tal-gamax niżlu
mal-art, tista' tgħid, dik is-sistema m'għadix taħdem. Mek bandaw ħarranna nies jekk tara l-home ownership għal Malta rata ta' home ownership hija għoli ħafna. In-nies kienu bil-għaqar u kienu kapaċi jixtru d-djar tagħhom. Djar asset rich, ġi għandhom id-djar tagħhom, forsi għandhom second property wkoll, però ma mhix liquidi. Inti biex tgħix b'mod komdu għandek bżonn likwidità f'idejk biex tgħix tilħaq l-ispejjeż li jkollok kull ġimgħa u tgħix ħajja komda. Proprjetà jekk ġejt donna flus mhux ħadd biħal magħhom rata. Allura inti għandek bżonn likwidità, allura biex tindirizza dil problema wieħed importanti li jara xi bżonnijiet għandu u rum huwa l-ammont ta' inkam li għandu bżonn biex jgħix komdu. Jara x'ħajaqra, ġi meta jiġi biex irtira x'inhu entitled għalih bħala pensjoni ta' gvern, u mbagħad jaħseb biex jibbriġġa dik id-differenza. Ovvjament illum hawn istituzzjonijiet finanzjari u nies liċenzjat li jistgħu jgħinu dak l-individu biex jieħu deċiżjonijiet neċessarji biex jagħmel dan. U xi rwol għandu l-istat fejn jidħlu l-pensjonijiet? Tajjeb, fejn l-pensjonijiet, tajjeb rumor lura għal working group, il-pensions working group li kienu waqaf mill-gvern fi 2006 li ħareġ b'ċertu miżuri. Fosthom pereżempju li żdiedet gradwalment l-età tal-irtirar għal 65 sena, qed iżdied kull sena. Inbidlet ukoll il-formula li bija tinħadem l-ammont ta' pensjoni li wieħed għandu jieħu fejn lum telet li qed jiġu kalkulati l-aħħar 10 snin, l-aħjar 10 snin mill-aħħar 40 sena, żdiedu żmien ta' kemm wieħed ikontribwixxi minn 30-35 telet għal 40 sena kontribuzzjonijiet. Unbidret ukoll l-indexation ta' kif tiġi kalkulata l-maximum pensionable income fost affarijiet oħra. Jekk inħarsu lejx x'dara f'dar aħħar snin, partikolarment fl-aħħar budget speech, ġew introdotti t-third pillar pensions. U fil-fatt il-gvern diġà għadda l-leġiżlazzjoni neċessarja biex tiġi emendata l-Income Tax Act biex in-nies jirċievu tax incentives għal meta jagħmlu pensjoni. L-MFSA ħarġu l-kogli regoli kif għandhom jopperaw daw il-prodotti ta' pensjonijiet u mandumux ma naraw daw il-prodotti ta' pensjonijiet fis-suq għaw Malta. Fil-fatt, l-ideja hi li bniedem li ġa ma saq 1000 euro fis-sena juhu 15% tax credit ta' massimu ta' 150 euro fis-sena. Ħarġu introdotti wkoll dak jistejħu ISAs, Individual Savings Accounts, fej fuq daw il-tax benefit tagħhom ħadkun li ma jitħallas final withholding tax fuq l-imax li wieħed ikun qed jara. Ovvjament, daw il-tax incentives qegħdin indirizzati biex joqtu kemm il-low income earners u kif ukoll il-high income earners. Going forward, per eżempju, ilbieraħ kien hemm seminar fuq il-pensjonijiet organizzat mill-Institute of Financial Services fej ħareġ ċar il-distakk li hemm bej l-istat li kien rappresentat mill-Prim Ministru li qed jgħid li għalissa mhux biħsibu jdaħħal is-second pillar pensions miegħu hemm ukoll il-Malt Employers Association li qed jgħid li donna piece finanzjarju fuq l-employers mill-aħħar oħra l-oppożizzjoni bra kien hemm Mario Marco ma' stakeholders oħra li qed jgħidu li huwa żmien importanti li jtu second pillar pensions sabiex nibdew nindirizzaw il-problema tal-pensjonijiet minn issa. Biex ibriġġa dan il-gap li hemm bejn żewġ partiti kbar, tkellem ukoll David Cormie li huwa l-President ta' Kamra tal-Kummerċ fejn ħares b'soluzzjoni fejn ipproponna li jkun hemm second pillar pensions, jiġifieri kontribuzzjoni bejn min jaħdem u min ħaddem b'mod volontarju biex dak ikun diġà jibda ikun preparat ġemma għal meta jitlu second pillar pensions. Grazie ħafna Mario talli kont magħna.